Nsellmilkom ir-riċetta tal-lum hija ross bil-fażola ħamra. Ir-ross li ħanużaw huwa l-bażmati. L-ingredjenti huma dawn: 200 gramma ross bażmati, 250 gramma tofu sħiħ, żewġ imgħaraf żgħatar frisk imqatta biex inħawru, żewġ imgħaraf żejt taż-żebbuġa, basla mqatta, sinna tom mitħnuna, żewġ kuċċarini trapp ta' ċili, ċili ħamra friska żgħira imqatta, 400 ml stok tal-ħaxix, 4 magħref krema tal-kokonat, 400 gramma fażola ħamra u melħ u bżar. L-ewwel ħaġa li ħanagħmlu huwa naqbdu it-tofu, dan it-tofu huwa sostituzzjoni tajba għal min ma jridx jieħu ġobbon jew affarijiet bil-lactose fid-dieta tiegħu. U ħanaqbdu nofs porzjon taż-żgħatar nitfawħ hekk fuqu. U nħawtu naqra sakemm x'ismu jitħallat naqra sew miegħu. Tajjeb, issa ħemmorru lej it-taġen tagħna. Żewġ imgħaref żejt taż-żebbuġa, ħanitfgħu it-tofu. It-tofu huwa ġej mamur mis-soja beans iffermentat. Ħalib tas-soja iffermentat u jiġi maqut sħiħ. U hekk inħallu ħa żewġ minuti jinqela. Hekk qed naraw it-tofu saħan u anke tibiddel il-kulur tiegħu u ħanoħorġu nitfgħu ħapparti. Nżommu ħa sħana. Taraw l-skura naqra wkoll. U fl-istess żejt ħanitfgħu basla tinqela sakemm tirtab għal xi żewġ minuti. Issa ħanżidu il-komplement tal-garlic, iċ-ċili, it-tajm u il-żewġ kuċċarini ċili mitħun. Da ħajkun naqra kaljente. U hekk kif qaqqad kollox, issa ħanżid l-istokk tal-ħaxix. Nistennu sakemm jibda jagħli iktar u mbagħad hemmhekk ħanżidu r-ross bażmati. Issa waqt li għandna l-istokk u ċ-ċili u l-ħwawar l-oħra qed jgħallu ħanżidu l-bażmati. Għandna bżonn 200 gramma. Bażmati tajjeb nfakkarkom li huwa gluten free. U hija grain Asjatika. Issa ħandaħħalha u nħalliha issir mal-istokk għal xi 10 u 15-il minuta. Issa ħanżidu il-krema tal-kokonat biex nibqgħu hekk mat-tema Asjatika, ingredjenti ħobbu jużaw dawk. U anka biex iżomm bilanċ mal-ħruq tal-ingredjenti pikkanti li għandu dan id-dix. Nżidu wkoll issa ir-red kidney beans. U nħalluh isir għal tik oħra. Nħawdu. U hekk jiġi kollox tarmaqut u nħalluh isir għal ftit iktar ħin. Hawnhekk ir-ross huwa lest flimkien mat-taħlita
tal-krema tal-coconut u il-beans. Kifet taraw, ġi vera kos. Der vera appetanti. U ħan tfaw kollox hawnhekk. Żwojtaw kollox ġod taġen, aħ, ir-riħa tal-coconut. Fura jmur tajab ma da t-tib ta' ross ukoll. Ħanżidu it-tofu li żammej ta' sħana jiena, sewwa. U hekk inħawtuh. U lesti biex inservu. Għandkom dak iċ-ċilli kollu ġifiri dana għal-mina hopp iċ-ċilli ħajoġbu. Nżidu nqamel ma' iktar bżar. U nagħmlu naqra satar frisk. U hekk għandkom ir-ross bażmati bil-fażola ħamra u tofu.